Fil-jiem li ġejjin il-Parlament se jkun qed jiddiskuti emendi fil-liġi biex pazjenti b'mart serju jkunu jistgħu jixtru prodotti mediċinali magħmula mill-kannabis b'riċetta tat-tabib. Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabba li l-Gvern se jemenda il-liġi dwar id-dipendenza mid-droga biex it-tobba kollha jkunu jistgħu jagħtu prodotti mediċinali tal-kannabis lill-pazjenti. Il-liġi kif inhi bħalissa tippermetti li mediċina magħmula mill-kannabis jingħataw biss mill-ispeċjalisti. Wara konsultazzjoni wiesa ma' tobba u ma' pazjenti li għandhom bżonn din il-mediċina, il-Gvern ħass il-ħtieġa li jsiru dawn l-emendi biex dawn il-pazjenti jingħataw l-għenuna neċessarja. Fosthom żieda fil-lista prodotti mediċinali tal-kannabis li jistgħu jintużaw. Dik il-liġi kienet pjuttost liġi restrittiva illi meta ġejt biex titħaddem kien hemm ftit wis pazjenti li setgħu jużawha. Kellna talba minn numru ta' tobba u numru ta' pazjenti wkoll biex nkun nistgħu niftħu naqrżet il-liġi biex waqt li nipproteġu is-sigurtà tal-pazjenti billi jkollna prodotti li huma manufatturati ta' dik li jgħidu la good manufacturing practice, nħallu aktar tobba jkunu jistgħu jipprescribjaw jkunu jistgħu jiktbu il-kannabis għall-użu mediċinali. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci spjegat li kull preskrizzjoni li ssir mit-tobba għal din it-tip ta' mediċina trid tiġi approvata mill-Uffiċċju tas-Saħħa Pubblika. Meta tabib iħoss li għandu jippreskribi dawn il-cannabis medicinals, hemmhekk għandu japplika fuq il-formula preskritta mal-Uffiċċju tas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika biex hemmhekk nkun nistgħu navalwaw x'inhuma l-kundizzjonijiet li hu qed jippreskribi għalihom il-pazjent u anke nassiguraw li dan ikun mara l-aħħar riżort. Dr. Gawci qalet li dawn l-emendi se jkunu qed jagħmlu differenza fil-ħajja ta' eluf ta' nies. Il-medical cannabis tintuża għal diversi sitwazzjonijiet. L-iktar waħda komuni hija biex tnaqqas l-uġigħ li jkun hemm minħabba mart kroniku. Tintuża wkoll f'sitwazzjonijiet fejn ikollok spastiċità bħal pereżempju f'multiple sclerosis jew inkella f'parapleġja. Tintuża wkoll fejn inti persuna jkun qiegħed fuq il-chemotherapy u tista' tnaqqas dak is-sintomi li jkun hemm ta' dardir u r-remettar. Fil-jiem li ġejjin il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona se jkun qed iressaq ukoll proposti biex prodotti mediċinali magħmula mill-kannabis ikunu jistgħu jiġu immanufatturati f'Malta.